Sinjuri, qed tarawni ma' ġemp il-hooligan, ma nafx hekk għandek xi appell qabel ma tibda tkanta? Le, ovvjament bħal kull sena nixtieq nwassal il-messaġġ tiegħi kif nagħmel sena wara naħseb di l-14 sena li jataw. Jiena minn qalbi u gburi li hawnhekk ninsab magħkom u intom li tarawna għatu d-donazzjoni tagħkom. Għandi żewġ songs għalikom. L-ewwel waħda niddedika lill-kuġina tiegħi li b'xorta ħażina m'għadix magħna, ħallitna fil-ġimgħa tal-milied u nitlob dal-appell biex dawk in-nies kollha li qegħdin għal qalbkom ingawduhom kemm jista' jkun sakemm il-bambini tina s-saħħa u l-ewwel song li għandi għalikom niddedika għaliha. Thank you. Bibtijaj għalikom hooligan! Yo. Yo, Rachel. Meta l-qampina d-dot tkun waslet ta' xi ħadd kif jgħidu ħadd wara ħadd tasal ta' kulħadd min jitwielet xi darba jrid imut kiefra iebsa x'ħin tara tebut speċjalment lil min hemm ġa fih int kont taf intaf xi ġifieri u anke jien naf min ma tilefx lil xi ħadd għażiż jien nista' nitkellem meta nqis kemm tlift nies li kelli għal qalbi li jissa biss nista' nkellimhom f'talbi nanna, nannu, tiju, kuġin il-kuġin tiegħi know il-kemm kien għadu żgħir miskin tiju, ieħor l-aħħar nannu wkoll oqtibsa li fl-istowku qatt ma rnexxilli jinħoll il-ħajja tibqa' dejja però fil-ħin skadut id-dinja tispiċċa biss għal min imut. Waslet tiegħi tibkinix minn moħħok u minn qalbek tneħħinix. Mullej il-lejla żomm li post ħdejk ma nkunx beżanna fl-irriesa lejk. Kemm ikera il-mewt imqar fuq il-klieb aħseb wara meta titlef żewġ li ħbieb kemm tħossa meta jgħidu bijhom in-nies jew tismagħhom jgħidu li mittu biqżies u dik il-labra misħuta idjilek bniedem bħal bewsa ta' ġuda int minn għalik li qed iżija l-bik f'wiċċek jitħaqlek ikun qed jitradik każi oħrajn li qabduni il-bart li niddejja insemmihom huma il-mart bla ħniena jaħkmu lil-kbar u żżar li ma ssibx kura lihom lanqas fl-aqwa sptar ma nistax ma nsemmix dawk il-5 tfal fejn kienu jafu li l-ħin għalihom kien sar nafhom jitwildu kemm kienu tfal sew qatt ma jintesew eluf lilhom kew David, Fabio, Oswald, Marco, Chris manna m'għadhomx immal dejjem f'qalb in-nies għatihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom jistru f'islim. Amen. Jekk waslet tiegħi tibkinix minn moħħok u minn qalbek tneħħinix. Mullej il-lejla żomm li post ħdejk ma nkunx beżanna fl-irriesa lejk. Dwejja meta l-mewt tiġi b'suwiċidju, dwejja meta l-mewt tiġi b'omiċidju, dwejja meta l-mewt tiġi b'aċċident mill-int li qed tismani oqgħod ftit attent ħallija tiġi waħida u laġġi biex bidejk ma tidhirx inviżibbli imma dejjem lesta ħdejk tista' tkun mibgħut jew tkun maħbub ħadd ma jista' jħassar dak li hemm miktub kemm jekk tkun fqir jew inkella senjur ħadd ma jaf x'hemm riservat fil-futur jien minnix qaddis m'għandix subajja dritt minn dejjem għamilt li fettillu dak li rrid imma x'kien niftakar li jallaw minnix nitlob lil Mullej biex ma jinsinix meta l-qampina ddoqqa li jarrid inkun preparat u nispera li min jafni ma jinsini qatt. Jekk waslet tiegħi tibkinix minn moħħok u minn qalbek
qalbek tneħħinix. Mullej, il-lejla som li post ħdejk, ma nkunx beżanna fl-irriesa lejk. Jekk waslet tiegħi tibkinix, minn moħħok u minn qalbek tneħħinix. Mullej, il-lejla som li post ħdejk, ma nkunx beżanna fl-irriesa lejk. Thank you. Yo. Għal-kuġina tiegħi Rachel u għal dawk li m'għadhomx magħna llum. Issa sena ġdida, naqilbu naqra l-paġna, xi ħaġa likom biex forsi dak li jkun fuq tiegħu u tinsewx li qed tarawna donations, please, għalhekk edinaw. Love you. Tinsiex 100 euro kuljum għal kull persuna, da xi jibsu. Għalikom triloġinali, DJ, what? Din għalik, jekk li tikkosta. U għalik, jekk sibt li skiet risposta. U iżiq, hu li faqal Malta b'oriġinali bħali, wara bnieħdu bażu b'oriġinali. Kien hemm min kisni kas mentali, kien hemm min qalli jimbanali. Kien hemm min qalbi prova jaqtali, ġewen qaltli ideja ġenjali li nagħmel xi ħaġa oriġinali u bekk il-ħu li sar immortali. Jien bniedem spiritwali, saqajja fl-artu dejjem soċjali. Għatmet li jien speċjali, jew li jien fenomenali. Forsi xi tip tal-jien spazjali, fjura li ma twaqqax petali. Avolja l-bliċari waqqali, xorta ħafna jixtiequ jkunu bħali. Din jiktib talik, jekk inti joġbok l-istil tiegħi din apposta għalik. Dini triloġinali din ukoll għalik. Jekk qed turġak saqek għalija nilqgħu ġofi. Dini triloġinali. Huli kollox xebbali, b'dan l-istil kummerċjali. U jagħmel x'jagħmel jgħid xi jgħid għalija mhux normali. Forsi minnix normali, jien soprannaturali. Jekk minnix hekk għaliex tipprova d-diski tikkupjali. Il-lirika tistudjali, din hija uffiċjali. Xtaqt li kolli aċċident brutali kif ukoll fatali. Li kieku jkun funeral statali, klimek mhuwiex sostanzjali. Wara dunkar minn kum meqjus bħala il-poeta nazzjonali. Din jiktib talik, jekk minn dejjem tissapportjani din apposta għalik. Dini triloġinali din ukoll għalik. Jekk qasbis qed tissapportini għalik se tkun kastik. Dini triloġinali. Ma nafx inkun puntwali, għażin u x-xogħol frankali. Għalhekk tilab biex tal-immallem u lili xejn tornali. Ħsibt li sanħallija barra? Lil min? Għalikom? Dajmin di. Jenu hija tnejn ugwali, flimkien kaxxa infernali. Jenu nħobb minn għandu l-flus ħalli kun jista' jimpalali. Lelu firrit jaqlali, fuqi irridu ħali. Kollox fritton u swaba mimlijin triloġinali. Tablidlek innuċċali, l-oħti rabbewa bħali. Immissa dini ċansa xil-ħin dal-waqt jispiċjali. Dannu l-prodott finali, sidu jekk għandek lali. Ħomni jew ombodni, għalik triloġinali. Din jiktib talik, jekk inti li tirrispettani din apposta għalik. Dini triloġinali din ukoll għalik. Jekk lanqas biss tiflaħ tarani qed nikkumpatik. Dini triloġinali din jiktib talik. Jekk int għamilt it-tajjeb tiegħi din apposta għalik. Dini triloġinali din ukoll għalik. Jekk kull ma nagħmel kontra tiegħi jien qed nitħabbik. Dini triloġinali. Thank you. Komplu ċemplu. What?